Il-Parlament il-ġdid ta' Malta għandu total rekord ta' 79 deputat, rekord li iżda qed jiswa lil poplu Malti mill-lanqas 1,460,819 euro fis-sena permezz tal-mekkaniżmu tal-kwoti tal-ġeneri li ġie moddi fl-liġi ftit aktar minn sena ilu ġew eletti 12 il-deputat mara oħra fil-Parlament. Bekk issa l-Parlament Malti għandu 22 deputat mara fosthom 10 li ġew eletti permezz tal-proċess elettorali normali. Il-Gazzetta di Malta Independent qalet li l-Prim Ministru Robert Abela għandu pakkett annwali ta' madwar 65,941 euro li inkludi salarju ta' 59,677 euro ibbażat fuq 125% ta' skala wieħed u allowance ta' 441 euro u duty allowance ta' 5,823 euro. Il-Ministri jaqilaw salarju total annwali ta' 52,516 euro, 110% tal-iskala ta' salarju grad numru 1 flimkien ma' allowance ta' 5,823 euro u allowance addizzjonali ta' 380 euro. Dan iġib is-salarju minimu totali għal Ministru wieħed sa' 58,719 euro u bekk l-ispejjeż totali għat 18 il-Ministru tlaħħaq 1,056,945 euro. Dawn il-kalkoli ma jinkludux is-salarji addizzjonali li jingħataw il-Ministri li huma wkoll chairpersons ta' kumitati parlamentari. Il-pagi ta' segretarji parlamentari huma ta' minimu ta' 50,129 euro. Din il-pożizzjoni tiġi wkoll b'5,823 euro addizzjonali u allowance fi flus kontanti ta' 370 euro li jagħmlu t-total għal kull individwu ta' 56,322. Dan iġib it-total minimu għas-sitt segretarji parlamentari attwali sa' 337,932 euro. Dawn iċ-ċifri ma jinkludux il-ħaddiema tal-Ministeri bħal membri tas-Segretarjat Privat tal-Ministri li inkludu wkoll kelliema u assistenti personali. Intqal li b'25 membru u l-kabinett attwali ta' Robert Abela huwa kemm xejn iżgħar minn dak preċedenti tiegħu 26 membru, iżda għadu ferm akbar mill-kabinetti ta' qabel. Intant l-onorarja għal membri parlamentari bħalissa hija dik ta' 23,871 euro. Mid-79 membru parlamentari 54 jirċievu l-onorarja li ammonta għal total ta' 1,289,034 euro. Iżda s-salarju tal-Speaker huwa stabilit għal 105% ta' skala wieħed, jiġifieri 50,129 fil-waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni jaqla salarju ta' skala wieħed 47,742 euro.